Nilqakom lura l-programm. Il-lung sejra nodos maston. U mhux ma' waħda iżda mel f'kuta u ħafna minnhom ikbar minni, ili ħafna nistenni għad id-dajb, ħamur nissieħeb ma' Hubert u xi għadda soħra. Kif ħafna? Alright, kollox sew, tu pexiet irġu' narak. Iva, jiġifieri ħana rġu' mura xi dajb oħra. Iva, looking forward ħafna, llum għad-dajb tat-ton waslet fl-aħħar ili ħafna nistennija. Għalista jkun hemm bżonn xi life insurance. Ma jmurx ifettilhom jarawni x'żgħira. Le, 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 tgħux tinkwita, tgħux tinkwita. Żgur ġifieri, ta' ċertani. Żgur 100%. Tajjeb, mela tippreparar l-equipment fas-soltu? Iva, l-equipment tifhimni s-soltu inti. Iva, s-soltu. Regulators, mhux ma. La, thank you. Il-Marelli, Hubert, għat marajt daqsek kħut kbir fajti. Kif ħassetek, bżajt? Ifimni għal-bidu kif tħalt. U rajt, dak it-ton kollu taħti tibda xiftit, jisek sa' kjema sa' raħmoħħok li dawn, zgur mux sa' jattakaw, jaw jinnna, fimna. Ifimni jina ħassek di vera zaħira fejna, mġiviri. Assigurajtek li mux ħajt. Ekku, ekku, infatti, għan saħat il-konfidenza, vera ħassejti tajba u kienet esperienza tal-ġen. Hubert, meta semmi diving ma' 1000 tonna l-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħok, kif ġralin infatti, dawn ħajdmuk. Le, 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 il-ton ma jgħidilx. Anzi, ġieli ġieli nafuh, poġi l-ħu ta' fidek, sakemm il-ħu ta' da' fidek, ma jiġix. Ġieli pjuttost jisu jibża minnek? Jibża minnek, jiva. Xinti tlaqa, tara, jiġi u joħodha. U jiġi u joħodha ġieli jekk tkun qribek, xorta ma joħodix. Titkun naqal bot minnek u mbagħad joħodha. Jekk ma jgħidlekx imma dan huwa ħut kbir u b'saħħtu ħafna. Għala ħares qatti tik daqqa jħallek hemm dan ġifieri, jiġri jekk ma jgħidlekx. Huwa possibbli li tikxi daqqa jew joltok ħa ngħidu joltok biżball. Le, le, ma joltokx, ma joltokx. Hija ħuta preċiża, tista' tgħid li hija ħuta preċiżissima. Jaf x'inhu jagħmel. Jaf x'inhu jagħmel iva. Jaf x'inhu jagħmel. Nista' ngħidlek illi huwa jew Michael Schumacher tal-baħar għax ħuta li magħmula għall-ispid huwa ovvjament. Preċiżjoni perfetta. So. Hubert, ċertament li din id-dive mhijiex dive bħall-oħrajn. X'għandu bżonn ikun jaf dive ver biex jagħmel din id-dive? Le, hija dive differenti. Bażikament jiena. Infatti domtu ma ħadtuni f'din id-dive. Kelli a number of dives biex nagħmel qabel ma fl-aħħar nexxi li mu fuq it-tor. Iva, infatti jiena lin-nies jekk ngħidhom għandhom hija dive li ħadamna darba f'ħajtek, ovvjament jekk tagħmel aktar, tagħmel aktar. Dive differenti kompletament. Waħda la darba titħoġol ġo xibka, jittuqot attent anke kif titħol ġewwa. Okay? Normalment ġifieri kien hemm xi ħadd li jgħinna biex nidħlu ġewwa. La darba titħol ġewwa ħadd inħasab tara dak il-ħut kbir kollu jdu miegħek. Xi ħaġa li tittuħu ħsieb hija l-buoyancy għax ma tkunx taf. Kont ħanajlek hemm minnhom jiena meta qisna ġejna fin-nofs tagħhom u bdew iduru magħna, ħassejthom qishom sakjawni bil-kurrent l-isfel hekk. Jagħmellek dak il-vortex ngħidulu wieħed. Sewwa. Li jiġri bażikament peress li huma kollha tieni jduru dejjem l-istess direzzjoni, fin-nofs qed joħloq dak jisu l-embut. Bażikament meta titfa' l-ilma fil-lambut tara dak il-ilma jdur. L-istess ħaġa li qed jiġri hemmhekk. Issa li ħajġri alla volja timxi mill-ġemp san-nofs buoyancy perfetta x'inta sar fin-nofs. Tara, tibda niżel jew l-isfel, tibda ta' nfoħ, mbagħad titla' fuq, ġifieri dik xi ħaġa li hija diffiċli ħafna biex iżżomm il-buoyancy tiegħek perfetta waqt li tkun qiegħed hemm ġew. Ġifieri bħala dajna qegħdin ngħidu importanti il-buoyancy control. Xi ħaġa oħra Hubert apparti buoyancy control. Li jiġri ġieli ħafna nies meta jispiċċaw jitlu għan-nofs tagħha u jaqbadhom dal vortex. Tibda tħossok naqra diżinti, tibda tħossok naqra jisu kollox id-dudur miegħek li tittamel. Ifimni, hekk ikun għadin jekk ma tkunx moħħok hemm isturduk vera. Ejja, ifimni, li tagħmel dak il-ħin, tittimxi
l-ura jew lejn ix-xibka. Sewa. U tiġi f'postot mal-ewwel ġifieri. Imma dik xi normali, meta jaqbdu jduru, xi normali li ħad tibda tistorġi xi ftit. Sewa, Hubert, aħna ddajjajna mal-bluefin tuna u xek. Hemm xi speċ ta' tuna oħrajn? Hemm il-yellowfin tuna wkoll. Dawn jeżistu Malta jew? Le, yellowfin tuna sibhom normalment l-Amerika. Issa il-bluefin tuna min jgħidulhom ir-red tuna wkoll. Basikament maħabba t-tip tal-ħam li għam. Infatti jina l-nis li għamek, għandhom jek iġi bicċa beef u bicċa steak ta' tuna, poġiħom fuq il-mejda għastara, ma xitnelli u maħom u l-mejda. Infatti daw li dajib jena fuqom, rajti l-għamek, ma ġisum, jisum għandhom dawk il-lines blu. Pero kellhom ukoll illu tajtlom jisum fin zar sokol. Għal infatti jina ksib li għetnodos ma l-jena fin tuna, għera l-bedu ġiviri, sakke ma l-tuli. Blu fin tuna. So, xikem ikber dan il-tuna, Hubert? Le, bħala ton jista il-fuq minn 500 kilo. Indunajt, sax kienem il-gbar, isfel, enormi. Le, jista u jikbru ġifiri, jikbru sew. Dawn li għom nallu maħom, basikament għandhom bejn il-ħames u s-sitt snin. Kienem minnhom iż-żar ġifiri, iż-żar net li dawk għadhom żar. Imma average jisu bejn 5-6 snin. Innu tajtu kol eħel iż-żar, infatti jkun fil-witx iktar il-bar kienu iktar din fil-qiegħ waqt qegħdin idulu. Ma mhix xi ħaġa ġifieri li tista' toħodha bħala regola. Mhix ħaġa li ġieli jinżlu ġifieri iż-żar jinżlu. Sewwa, orright. Aħna kellna l-opportunità li ninżlu niddajvjaw magħhom ċertu metri fond mhux ħażin. Rohat ieħor li mhuwiex diver. Jista' jgħod jisnorkilja fil-witx bil-maskla. Iva, aha. Le, bħala it-ton anzi, meta jara lilna jgħid għall-er wieħed speċi. Ġej xi ħadd faspeċi li joqgħod jitimgħu biex jgħaddu jitfgħu l-ħut u joqgħod jitla' ġbiri. Imma mal-ewwel x'in taqbeż fil-ġaġġa ta' Romy, jibdew ġejjin lejk. Ġifieri dawn jekk jaraw l-snorklers fil-witx mhux ħajbża minnhom. Le. Aktar ngħidlek jien l-snorklers jibżgħu mit-ton, mill-ton jibżgħu. Mhux hekk. Imma bażikament li jiġri. Meta inti il-ton jara l-snorklers fil-witx jgħid ġej xi ħuta. Ġbili kieku l-snorklers jitimgħuhom. Sewwa, jitilgħu fil-witx għal-għallikel jitilgħu. Għax għandna konna fil-fokus. Le, jitilgħu. Infatti ġieli waqt inkun diħlin aħna ta' Rom ġieli, ta' Rom jitilgħu, taraw fin tagħhom titla' jew iddem, tisimgħu ċaf-ċaf ġifieri, ċaġa normali. Hubert, issa li għacċertajt ruħi li t-ton ma jħobbu xiklu nis. Xieħob jikol il-ton? Il-ton normalment jikol kavalli u sardins. Ija, il-ton basikament normalment dawn tal-kaġġeġ li toħ ħuta li tkun zejtnija biex jitellaw l-omega 3 tagħhom. Imma meta jkun barra ġifieri jikol AC. Imma ħafna drabi, ġifieri dak it-tip ta' ħut, jew kavalli, jew sardin. Jew sardin, sewwa. Hubert, dan it-ton li għadas nagħmilu llum, jew xi kemm għandu żmien? Normalment ton ma tistax tikkalkula biżmin, jekk ser tikkalkula ħbiżej. Jekk reżep jkun lu jisu bejn 100 kilo, għandu bejn 5-6 snin. Sewwa, ġifieri kull 5 snin qed ngħidu bejn wieħed u ieħor 100 kilo. Sewwa. Ġifieri jekk għandek wieħed ta' 200 kilo, għandek jisu bejn 10 u 12 snin. Sewa. Tiġu għadda sa' barranini saqsu biex id-dajjaw mat-ton? Iva, jiġu ħafna, nsi jiex. Din xaġa li basikament jaraw il-video staħat tiħor fuq YouTube, jaraw ritratti fuq basikament websites barranin. Ħafna nis saru jirrikwesti għawa ħafna iktar. Hubert, dan it-tip ta' diving, ġo tuna pens, f'Malta biss issir? Bħala gaġġeġ, jinstabu aktar fil-Mediterran bħal Spanja, Kroatia, Tunezija, Turkija. Barra Mediterran għandek imbagħad il-Ġapan u l-Awstralja. Issa bħala diving turisti li morru jozzu mat-ton hija Malta u s-South Australia. Ġifieri posti toħra fil-Mediterran għal-avvoli għandhom it-tuna pens ma jistgħux imorru tourism diving ġo fihom.
ma jmarrux għas sempliċi raġuni li din il-bogħod ħafna mill-art. Sewwa. Għax ħafna drabi biex joħorġulhom permessi biex irabbu il-ton ġogħa ġeġ ikunu huma 12-25 mil barra mill-kosta. So jiġifieri barrani li jgħixħal idu hekk fl-Ewropa jaqbilu ovvjament jiġi Malta biex jekk irid jgħodha smattor. L-Awstralja daqsxejn vjaġġ fil-mhux. Għandek vjaġġ nagħmux ħażin ti lija. Grazzi Hubert ta' din l-esperjenza żgur li mhux komuni li wieħed imur jhom ma' dak l-ammont ta' ton f'post wieħed. Hija esperjenza żgur li aħna nsaqat. Grazzi ħafna. Tiġi kun kollu tiegħi, nispera li m'għandu mhux ma' jiġu naraw. Le, żgur li le. Thank you. Thank you inti. Thank you.